natukom il-lejla tajba. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fejn f'dan ir-rabaħat tal-għid il-ħadd tar-Raj Tajjeb il-jum dinji ta' talb għal vokazzjonijiet sejrin nwaslulkom il-lezzjo divina immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Din il-lezzjo sejra iddaħħalna f'riflessjoni dwar il-kelma t'Alla illum fil-Vanġelu illi hija kelma dwar Ġesu illi jippreżenta ruħu fl-Iskrittura bħala ir-raj u l-bieb tal-merħla. Għalhekk nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi flimkien ma' dawk li qed janimaw il-kant fis-santwarju għal-lezzjo tal-lejla inkantaw flimkien l-ewwel innu ir-raj u s-sit tiegħi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Nitolbu. Missier Qaddis inroddulek ħajr li battilna lill-ibnek biex jurina lil wiċċek biex fuq kollox jagħtina l-immissu lil qalbek. Tippreżentawlna llum bħala ir-raj is-sabiħ, ir-raj it-tajjeb tagħna, bħala il-bieb li minnu mhux biss nidħlu biex nitmantnew biex nieħdu l-ikel tal-ħajja ta' dejjem, imma fuq kollox noħorġu biex ikollna l-libertà, biex inkunu nistgħu nimirħu, biex inkunu nistgħu ngħixu l-ħajja umana tagħna fil-milja tagħha. Inroddulek ħajr Missier Qaddis għal dan id-don kbir ta' ibnek ir-raj is-sabiħ tagħna. Għatina li nkunu l-ħarufa n-naġa denja ta' dan ir-raj hekk Qaddis u hekk kbir. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra dak hu ħalliel u brigant. Imma min jidħol mill-bieb hu r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ mill-leħnu jisemgħu u jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom. In-naċ jimxu warajh għax jisemgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu
għax leħen barrani ma jafuħx. Din il-parabola għalilhom Ġesu. Iżda huma ma fehmux x'tiet jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesu reġa' għalilhom: tassew ngħidilkom li l-bieb tan-naċ huwa jien. Dawk kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin u briganti. Iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jiena hu l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jiena ġej biex ikolkom il-ħajja u ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Ta' ruħi rrid kontroll ta' ħajti kull fejn tmexxini int warajk niġi. Kull ma int li silt li nisma' jiena silt, kull fejn teħodni int jien immur. Jekk f'merod fil-wid teħodni, jew fil-lil ma jgelgel pur, u rajta ruħi dejjem dejja tkun. Jekk qudiemi tfeċċ muntanja, jew xi wid fondu mudlam, u rajta ruħi gwida li jakun. Jekk f'merod fil-kwit teħodni, jew fil-lil ma jgelgel pur, u rajta ruħi dejjem dejja tkun. Jekk qudiemi tfeċċ muntanja, jew xi wid fondu mudlam, u rajta ruħi gwida li jakun. Ninsabu fil-kapitlu 10 tal-Vanġelu ta' San Ġwan u l-istorja tal-kapitlu 9 hija introduzzjoni għal dak li għadna kif smajna x'ġara f'kapitlu 9. F'kapitlu 9 Ġesu ifejja għama mit-twelid. U meta il-Farizej u l-kapijiet tas-sinagoga raw li dan li kien marid, dan li kien għama, issa fieq, minn flok li ħadu gost, minn flok li ferħu, minn flok li għamlu lu festa, keċċew il-barra mis-sinagoga. Għaliex? Għax emmen f'Ġesu. U minn dan l-episodju hekk problematiku li ma jiftijemx, Ġesu jitlaq biex jitkellem dwar minnu il-veru raj. Il-veru raj u dak illi iżom bil-fors in-naċ tiegħu, iżommhom bil-fors fil-maqjel tiegħu, jew inkella u dak ir-raj il-veru, ir-raj it-tajjeb u dak li jfittex il-ġid tan-naċ. Ir-raj ta' veru u dak illi jieħu gost bil-ħafna numri tan-naċ li għandu. Ir-raj il-veru u dak li għandu n-naċ u qiegħed hemm sempliċement biex jużawhom ħalli jieħu l-laħam tagħhom, jieħu l-ħalib tagħhom u jieħu s-suf tagħhom, jew inkella qiegħed hemm biex ikun għaddej veru, biex jira lin-naċ, biex jieħodhom fil-merat kollhom ħdura, biex jieħodhom fejn hemm l-ilma, biex imexxihom u jgħaddihom anki mill-widien mudlama imma mingħajr ma jiġrilhom xejn. U allura Ġesu jaqsam dan id-diskors ma' dawk li qegħdin jisimgħuh dwar minnu ir-raj it-tajjeb, dwar minnu ir-raj is-sabiħ. Jinsab Ġesu
fit-Tempju ta' Ġerusalem, propju fil-post l-iktar ċentrali tal-awtoritajiet Lut, ta' dawk illi kienu għadhom kif keċċew lir-raġel għama mfejjaq mis-sinagoga. Jekk ikollna nieqfu nifukaw ftit fuq il-Vanġelu tal-lum, nindunaw li maqsum f'żewġ partijiet. U nistgħu nqisuhom dawn iż-żewġ partijiet bħala żewġ tarġiet. Għandna l-ewwel tarġa imbagħad it-tieni tarġa. Fi kliem ieħor, fl-aħħar tal-Vanġelu Ġesu jitla' iktar il fuq u jispjegalna iktar fid-dettall min hu il-veru raj u kif in-naċ li jimxu wara l-veru raj jiksbu tassew il-ħajja. Ikollhom tassew il-ħajja, fi kliem ieħor ikunu tassew kuntenti, jilħqu tassew il-milja tal-umanità tagħhom. Aħna qegħdin fid-dinja l-kol kemm aħna nfittxu li nkunu kuntenti bħala bnedmin. Kull wieħed u kull waħda minna ninsabu fid-dinja u ħafna mill-ħin tagħna nadduh fil-li nippruvaw nagħmlu kull ma nistgħu biex niksbu il-ferħ, biex niksbu lejna veru. Allura Ġesu jibda l-Vanġelu b'dan il-mod. Tassew ngħidilkom min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra dak hu ħalliel u brigant. Imma min jidħol mill-bieb hu ir-raj tan-naċ. Kemm il-darba fl-Iskrittura il-mexxejja huma imqablin man-naċ. Skużawni, il-mexxejja huma mqablin mar-rajja waqt il-poplu ta' Iżrael u imqabbel man-naċ. Mosè huwa msejjaħ ir-raj wieħed mir-rajja l-kbar tal-poplu ta' Iżrael. David u nnifsu kien raj u imbagħad l-attitudnijiet tiegħu ta' kif kien ikun raj imbagħad beda jħaddimhom fit-tmexxija tal-poplu ta' Iżrael, fit-tmexxija tal-poplu Ludi. Insibu diversi drabi kemm fil-profeti kif ukoll fis-salmi riferimenti għar-raj. Alla iqislilu nnifsu bħala l-veru raj. Fil-ktib tal-profeta Eżekjel, Alla jirrabja għar-rajja ta' Iżrael, għall-mexxejja ta' Iżrael, illi minflok li kienu qegħdin hemm biex jaqdu, biex jiservu lill-poplu, kienu qegħdin hemm biex jinqdew bil-poplu, kienu qegħdin hemm biex jisfruttaw in-naċ. Hekk nistgħu b'moħħna immorru malajr f'dawk kollha li fil-ħajja tagħna jippretendu li għandhom imexxuna u flok li jaqduna huma u jmexxuna jisfruttawna, jużawna. Nistgħu nkunu aħna stess bħal dawn ir-rajja illi aħna msejħejn biex nieħdu ħsieb, aħna msejħejn biex inservu biex naqdu l-umanità ta' dawk li l-mulej poġġilna, afdalna fit-triq tagħna, u minflok li aħna naqduhom, minflok li aħna nservuhom, nispiċċaw nużawhom, nisfruttawhom u Alla ħares qatt ukoll kultant nabbużawhom b'kull mod. Dan il-Vanġelu u propju għalina l-koll li xi ftit jew wisq għandna responsabilità, xi ftit jew wisq il-koll kemm aħna msejħejn biex inkunu rajja. Imma fuq kollox għalina l-koll bħala in-naċ tal-merħla. Allura x'irid jgħidilna Ġesu meta qal tassew ngħidilkom. Din l-espressjoni tassew ngħidilkom li nerġgħu nsibuha iktar l-isfel fil-Vanġelu tal-lum hija qawwija ħafna. Amen lego. Fi kliem ieħor nafx qiegħed ngħidilkom, irrid ngħidulkom u dan li qiegħed ngħidilkom huwa verità assoluta huwa importanti ferm. Dan kollu huwa miġbur f'din il-kelma tassew ngħidilkom. Nafx qiegħed ngħidilkom, irrid ngħidulkom. Dan li qed ngħidilkom huwa verità u mhux biss huwa verità, imma hija verità importanti tassew, importanti għall ħajja. U x'inhi din il-verità?
daqshekk qawwija, daqshekk importanti preżentata lilna minn Ġesu. Min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra dak hu ħallielu brigant. Xiġifieri tidħol fil-maqjel tan-naċ mill-bieb jew tidħol fil-maqjel tan-naċ minn naħa oħra. X'inhu dan il-maqjel tan-naċ l-ewwel qabel kollox? Fl-Iskrittura għal 177 darba insibu din il-kelma użata li aħna traduċejna f'maqjel b'mod partikolari fl-Antik Testament. Interessanti ħafna li fl-Antik Testament il-kelma le, il-kelma użata li mbagħad ġiet tradotta bħala maqjel f'dal-Vanġelu biex tkun tista' tiftihem malajr. Fl-Antik Testament irreferi dejjem għal bitħa reċintata tat-Tempju ta' Ġerusalemm. Il-bitħa biċċint bil-ħajt tat-Tempju ta' Ġerusalemm. Kif nafu l-koll dan it-Tempju ta' Ġerusalemm kien waħda mill-opri l-kbar fil-Lvant Nafsani fid-dinja kollha. Dam 60 sena biex imbena. Bnieh Herodi l-Kbir u rid jagħmel minnu opra tas-sew majestuża, opra tas-sew kbira. U dan it-tempju kellu l-ħajt tal-limiti tiegħu, iċ-ċin tiegħu. Fl-Antik Testament din il-kelma le tirreferi dejjem għal dan il-ħajt li jiddelimita il-ħajt li jdawwar it-Tempju ta' Ġerusalemm. U allura meta Ġesu qiegħed jitkellem mill-maqjel jew minn dan il-ħajt, minn dan iċ-ċint, għandu f'moħħu dan it-tempju, dan il-ħajt tat-Tempju ta' Ġerusalemm flimkien mar-regoli, il-liġijiet, dak kollu li kienet titlob ir-reliġjon ludija minn dawk kollha li kienu sieħba fija, minn dawk kollha li kienu dixxiepli Lut. U Ġesu qiegħed jgħid b'mod ċar lil dawk li qegħdin jisimgħuh u anki lilna illi dawk illi mhumiex ir-rajja ta' veru illi hu sejħilhom ħallelin u briganti idaħħlu n-nies f'dan iċ-ċint, idaħħlu n-nies fil-limiti tat-tempju, idaħħlu n-nies f'din ir-reliġjon mhux biex jaqduhom, mhux biex iservuhom, mhux biex jagħmluhom aħjar, imma biex saħansitra jisfruttawhom, biex jeħdulhom il-ġid tagħhom, biex jimlewhom b'regoli, b'liġijiet illi minflok jagħmluhom iktar ħielsa u liberi, jirrestrinġuhom, jagħmluhom inqas bnedmin, jagħmluhom iktar bnedmin imdejqejn, iktar bnedmin li jibżgħu minn Alla flok li jħossuhom uliet maħbuba minn Alla. U meta Ġesu jgħid illi dawn jidħlu minn x'imkien ieħor mhux mill-bieb, Ġesu qiegħed jgħid illi dawn il-briganti u l-ħallelejn, li dawn il-mexxejja tat-tempju kienu jaqbdu u jaħkmu lin-nies, isejħu lin-nies biex isiru parti mir-reliġjon ludija mhux permezz tal-intelliġenza, mhux billi jkellmuhom, jiddialogaw magħhom u jħalluhom fil-libertà u jagħmlu huma, jiddeċidu huma jekk jidħlux jew le fil-ħajt tat-Tempju ta' Ġerusalemm, jew inkella jsirux parti jew le mir-reliġjon ludija, le mhux hekk. Imma kienu dawn jaħkmuhom permezz tal-biża' billi jbeżżowhom, billi jgħidulhom li jekk ma jidħlux parti mir-reliġjon Ġudajka, jekk ma jidħlux fil-qima tat-tempju, jekk ma jobdowx ċertu ordnijiet, jekk ma jagħmlux ċertu riti, dawn se jispiċċew ikkundannati, se jispiċċew abbandonati, se jispiċċew imsawtejn u ikkastigati minn Alla. Ġesu jippretendi li hu r-raj li jidħol mill-bieb u ma jidħolx minn x'imkien ieħor. U li minnu dan il-bieb? Il-bieb
illi minnu Ġesu isejjaħ lilna dix-xipri tiegħu huwa l-bieb tal-intelligenza u tal-libertà tagħna. Ġesu lil ħadd minna ma jikkostrinġi jew ma jbeżza b'tali mod illi jekk aħna ma nidħlux bħala dix-xipri tiegħu, ma nsirux bħala dix-xipri tiegħu, se nispiċċaw imwerwrejn li se tiġrilna xi ħaġa. Se nispiċċaw imbeżżejn jew meddejn li se jikkastigana. Tgħiduli imma forsi għal żmien twil hekk fimnija r-reliġjon, hekk fimnija l-fidi, jista' jkun. Imma dan huwa mod żbaljat. Dan huwa l-mod tal-ħallelin u l-briganti. Il-mod ta' kif inħossuna bil-fors rridu nsiru parti mill-komunità li temmen. Imma ħadd mid-dixxipli ta' Ġesu m'għandu jħossu kostrett, m'għandu jħoss l-obbligu li bil-fors irid jagħmel parti minn din ir-reliġjon mill-fidi, anzi, Ġesu jgħidilna fl-aħħar tal-Vanġelu li ġie biex jagħti l-ħajja u l-ħajja bil-kotra fi kliem ieħor Ġesu ġie biex jagħtina l-libertà, biex jagħtina l-ħelsien ta' wlied Alla. Ġesu ġie biex bit-tagħlim tiegħu mhux jabbina iżjed, mhux itaqqalna iżjed, imma biex inħossuna ħielsa, biex inħossu li l-umanità tagħna marbuta maquda mal-fidi tagħna f'Ġesu tilħaq il-milja tagħha. Ġesu innifsu fil-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 11 jgħidilna b'mod ċar li hu ġie biex iħeffilna l-madmat. Il-madmat tiegħi huwa ħelu u t-toqol tiegħi ħafif fi kliem ieħor ma ġejx biex nabbikom piżijiet ta' regoli, dixxiplina u mandamenti. Le, imma ġejt biex intom tħossukom iktar liberi, iktar ħielsa, iktar bnedmin. Kif nafu aħna madwarna il-kol kemm aħna nistgħu ngħidu illi hemm ċint, hemm imqajjel, hemm limiti, hemm tempju li jekk aħna nidħlu fih nispiċċaw skjavi, nispiċċaw il-sira u mhux ħielsa. Dan jiġri spiss f'ħajjitna, meta jiġri? Jekk aħna nirriflettu ftit nindunaw illi spiss aħna nidħlu f'tempji, pereżempju t-tempji tax-xiri. It-tempju pereżempju tal-apparenza. It-tempju pereżempju tal-ekonomija tal-flows. Dawn huma tempji illi min għalina se jagħmluna iktar ħielsa, min għalina se jagħmluna iktar liberi, imma meta nidħlu fihom imsieken aħna. Miskin jien jekk nidħol, jekk ninqabad fil-ħajt bejn il-ħitan fit-tempju tax-xogħol u nimmaġina li aktar ma naħdem, aktar ma nistinka, aktar ma naqla minn ġodari, aktar jien se nkun bniedem. Miskin jien jekk ninqabad fit-tempju tal-apparenza, il-mod ta' kif nider. Żgur li qatt mu se nkun kuntent bi nnifsi kif jien u nispiċċa l-sejr skjav. Imma għaliex? Għax dawk li jmexxuni mhumiex ir-raj it-tajjeb, mhumiex ir-raj is-sabiħ, imma huma ħallelejn u briganti li jridu biss mhux jaqduni u jservuni, imma sempliċement jisfruttawni. Kemm nidħlu f'din il-mentalità f'din id-dinja, kemm nidħlu f'dawn ir-reċinti, kemm nidħlu f'dawn it-tempji li flok li jagħmluna aktar ħielsa, jagħmluna iktar skjavi, iktar il-sira. U allura meta Ġesu jgħid illi hu jidħol mill-bieb tan-naċ, Ġesu qiegħed jgħidilna li jirrispetta mhux biss l-intelligenza tagħna, imma jirrispetta saħansitra id-deċiżjoni tagħna, il-libertà tagħna. Il-kelma talla meta tkellimna tqanqal fina riflessjoni, ħsibijiet. U nkunu kapaċi ngħidu jekk Ġesu għandux raġun jew le. Waqt illi pereżempju r-riklami, waqt illi pereżempju l-idija illi l-flows jagħmluni iktar kuntenti, ma jħallunix nirriflettu, ma jħallunix naħsbu
imma sempliċement jappellaw għall-istinti l-iktar baxxi tagħna, għall-impulsi l-iktar dgħajfa tagħna. U aħna mingħajr ma naħsbu u mingħajr ma nirriflettu naqgħu mill-ewwel fin-nassa u fin-nasba ta' dawn it-tempji ta' żminijiet. Naraw x'jiġri pereżempju meta toħroġ il-moda ta' xi ħaġa. Min jibqa' jirraġuna, min jibqa' jaħseb. Ħlief sempliċement jitqanqlu l-emozzjonijiet tagħna, jitqanqlu l-impulsi tagħna u kważi kważi qabel ma niksbu dak li aħna nixtiequ ma nsibux il-mistrieħ il-paċi. Almenu għal dak il-mument għax ftit wara nerġgħu nixtiequ niksbu xi ħaġa oħra. Interessanti kemm għandu raġun Ġesu meta jgħidilna illi l-ħallelin u l-briganti jidħlu minn naħa oħra. Il-ħallelin huma dawk li jisirqu. Il-briganti huma dawk li mhux biss jisirqu, imma biex jisirqu jagħmlu vjolenza. Dak ir-raġel illi waqa' fidejn il-ħallelin, fidejn il-briganti u sejjer minn Ġerusalem mal Ġeriko, mhux biss ħadulu dak li kellu mamlu vjolenza miegħu. U ħafna drabi aħna ngħixu ma' mexxejja li jistgħu jkunu persuni, jistgħu jkunu idejat, jistgħu jkunu mentalità ma' mexxejja li flok li jagħmluna ħielsa huma ħallelin u briganti. Jagħmluna iktar il-siera, jagħmluna iktar skjavi. U Ġesu jkompli, min ikun mal-bieb lilu jiftaħ. Jiftaħ lil dan ir-raj illi jitkellem mal-intelligenza tal-bniedem u jħalli d-deċiżjoni fil-libertà għar-rieda tal-bniedem. Allura Ġesu iħalli lilna niftħulu, interessanti. Iċ-ċavetta qiegħda fidejna, aħna rridu niftħulu lil Ġesu. Hija l-kuxjenza tagħna, il-kapaċità tagħna li niddeċiedu li ġġalna niftħu jew naqflu, indaħlu jew nħallu barra lil Ġesu. U jkompli Ġesu, in-naċ minn leħnu jisimgħu u hu jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. Kemm hu sabiħ, kemm hi sabiħa din il-frażi. In-naċ minn leħnu jisimgħu. Meta tisma' int minn xi ħadd? Meta tisma' minn xi ħadd? Meta dak li jgħid dan ix-xi ħadd tħossu rilevanti għalejk, tħossu jgħod għalejk. Jekk ma tħossux jgħod għalejk, int ma tisimgħux. Imma Ġesu jaf x'jgħod tassew għalina. Ġesu jaf il-qalb tagħna tajjeb ħafna. U allura meta jkellimna Ġesu, billi jkellem lill-qalb tagħna, aħna nisimgħuh, minn leħnu nisimgħu. U hawn tilab kollha kemm hi id-dialettika, dialogu bejn il-kelma talla u l-bniedem. Hawn tilab kollha kemm hi l-istorja ta' smieħ tal-kelma talla. Il-kelma talla iktar ma tismaħħa, iktar tinduna kemm flok li qiegħed taqra qiegħda taqrak. Qiegħda tgħidlek x'hemm ġo fik. U allura int bil-fors tisma' il-leħen ta' din il-kelma. Dan hu s-sabiħ ta' din il-kelma. Għalhekk din il-kelma għandha l-kapaċità li taqbdek. Din il-kelma għandha l-kapaċità li tagħtik il-gost, li tieħu pjaċir, għax tinduna li qiegħda mhux biss tgħinek tinduna int min int, taraf int min int, imma tgħinek ukoll kif issir aħjar. Tgħinek ukoll kif issir iktar tajjeb, kif issir iktar kuntent bik innifsek u bl-oħrajn. Dan hu s-sigriet ta' din il-kelma. Imma mhux biss ir-rajja jisimgħu leħnu u għalhekk aħna niftħulu l-bieb lil Ġesu. Għax dak li jgħidilna jaqbel mal-intelligenza tagħna nibdew ngħidu veru, għandu raġun. Dak li jgħidilna jaqbel ma dak li aħna nixtiequ mal-intelligenza tagħna u hija l-intelligenza u r-rida tagħna li tiftaħlu l-bieb. Għalhekk jgħid
in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. U jkompli. In-naċ minn leħnu jisimgħu u jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. Xiġifieri isejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom. Qatt kont ġo folla nies, forsi s-safar ma taf il-ħadd u smajt lil xi ħadd jgħajatlek bismek. Kif tħossok dak il-ħin? Meta tħoss lil xi ħadd jgħajatlek bismek, inti tħossok int. Tħossok differenti minn kulħadd. Tħossok m'intix mitluf għal l-oħrajn. Tħoss li għandek identità. Tħossok speċjali. Ġrat diversi drabi fl-Iskrittura. Adam isejjaħ bisimhom interessanti. Il-ħwejjeġ kollha li Alla ħalaq. U hu jgħidilhom interessanti. Bħalma Alla u jsejjaħ bisimhom lil-ħlejja jagħtihom il-ħajja, Adam u jerġa' jsejħilhom bisimhom, jerġa' jagħtihom il-ħajja. U kull meta jien insejjaħlek bismek, inti tibda tgħix, nagħtik il-ħajja. Inti tkun ħaj għalija f'dan il-mument. Meta nħossuna mejta, meta ħadd ma jagħtik ħasna. Meta nħossuna li ma baqax sens li tgħix. Meta nħossuna weħidna. U hawn nistgħu ndaħlu d-diskors kollu tal-eutanasja. Nistgħu ndaħlu d-diskors kollu ta' meta xi ħadd li qiegħed ibati anzjan jibda jgħid jien aħjar nitlaq minn hawn, għaliex jgħid aħjar nitlaq minn hawn. Għax iħoss li jismu ma baqalux valur. Ismu m'għadux jinstema', ħadd m'għadu jgħajjatlu bismu. Fi kliem ieħor m'għadu importanti għal ħadd. M'għadu importanti għal ħadd. Din hi l-mewta veru. Meta xi ħadd iħossu li m'għadu importanti għal ħadd. U allura meta Ġesu qed jgħid isejħilhom bisimhom waħda waħda, qiegħed jgħidilna li kull darba li aħna nersqu lejh inħallu lilna nfusna nisimgħuh. Kull darba jagħtina l-ħajja għax hu jsejħilna tassew bisimna. U jaf lil kull wieħed u kull waħda minna minn ġewwa minn barra. Jafna bisimna. U x'jagħmel? Joħroġhom barra. Mela Ġesu isejjaħ lin-naċ tiegħu mhux tant biex jaqfilhom u jalaqhom bħalma jagħmlu l-ħallelin u l-briganti ħalli jkunu jistgħu jisfruttawhom u jieħdu minnhom dak li għandhom bżonn. Imma Ġesu isejjaħ in-naċ tiegħu biex joħroġhom barra, biex jagħtihom il-libertà. U għaw iridu noqogħdu ħafna attenti aħna s-saċerdoti, ir-reliġjużi, aħna li nirrappreżentaw il-fidi, aħna li nirrappreżentaw ir-reliġjonna għaliex għax Alla ħares qatt jista' jiġrilna bħal ħallelin u l-briganti. Illi minflok inkunu għal-qadi għas-servizz tal-bniedem u għas-servizz tal-libertà tiegħu. Għas-servizz tal-libertà tal-bniedem, illi mhix il-libertinaġġ, mhux li għamel li jrejte. Il-libertà mhux li għamel li nagħmlu li rridu. Il-libertà xi tfisser? Xi tfisser tkun liberu? Naħseb li mistoqsija li tajjeb insibu risposta vera għalija. Xi tfisser tkun liberu? Xi tfisser toħroġ barra fis-sens tal-Vanġelu? Tkun liberu jfisser l-ewwel qabel kollox tkun kapaċi taraf it-tajjeb u l-ħażin fih innifsu. L-ewwel qabel kollox il-kapaċità li tara fit-tajjeb fih innifsu, dak li hu tajjeb fih innifsu, mhux biss tajjeb għalija jew ħażin għalija, għax jista' jkun hemm xi ħaġa tajba fiha nfisha. U jiena ngħid din ħażina għalija għax ma toġobnejx. Fejn naf jien, pereżempju, illi nilqa' lill-immigrati hija xi ħaġa tajba fiha nfisha. Imma billi li ma toġobnejx, allura ngħid ħaġa ħażina. Mela l-libertà hi l-ewwel qabel kollox li naraf it-tajjeb fih innifsu u l-ħażin fih innifsu. U iktar, u li nkun kapaċi nasal biex nagħmlu. It-tajjeb biex nagħmlu, il-ħażin biex nevitaħ. Dik hija l-libertà. Din hija l-libertà vera.
Meta jien kapaċi nara fit-tajjeb u nagħmlu, nara fil-ħażin u nevitah. Din hija l-libertà vera. Il-bqija hija inċertezza. Il-libertinaġġ li nagħmel li rrid hija l-iktar ħaġa insikura li teżisti. Għax illum għandi btit nagħmel hekk u għad għandi btit nagħmel mod ieħor. Ipprovi imxi bla btejt. Tispiċċa tgħid imma jien min jien, imma jien fejn jien. U mhux int biss tgħidha anke ta' madwarek. Jibdew imma dan minnu, imma din mini. Għax daqqa taħsibha hekk, oħra taħsibha mod ieħor. U meta Ġesu qed jgħid jiena noħroġhom il-barra, dan li qiegħed jgħidilna jagħtina l-libertà. Kemm hi xi ħaġa sabiħa dejn. Li meta tiltaqa' ma' Ġesu inti tħossok liberu. Xi ġifieri tħossok liberu? Ma tibqax tagħti każ xejdu fuqek in-nies. Jgħidu li jridu n-nies. Kemm it-tajjeb u kemm l-ikraħ. X'importanti li jgħidu n-nies. Ma tibqax tagħti każ jekk intix l-ewwel jew l-aħħar. X'importanti. Ma tibqax tagħti każ jekk iħobbukx jew jobodukx. Għax importanti. Il-libertà, libertà. Kemm għandna bżonna din il-libertà b'mod speċjali f'pajjiżna. Fejn aħna ħassra biex nieħdu deċiżjoni, l-ewwel induru n-nies kollha ta' madwarna ngħidu kif jaħsbuha huma u x'se jgħidu huma meta nagħmlu hekk jew meta nagħmlu mod ieħor. Imbagħad nieħdu deċiżjoni u nispiċċaw biex niddeċidu mhux kif iridu aħna ma kif irid ħadd ieħor. Hekk jew le. U Ġesu Kristu ġie biex jagħtina l-libertà. Narfu t-tajjeb u nagħmluh, narfu l-ħażin u nevitawh. Din il-libertà. Kemm hi sabiħa l-libertà li jagħtina Ġesu. Kemm hi xi ħaġa kbira l-libertà. U meta joħroġ in-naġġ tiegħu ikompli l-Vanġelu, huwa jmur quddiem meta joħroġhom in-naġġ, jagħtihom il-libertà. Ġesu ma jrejtx li aħna ninġabru fi knisja biex ngħidu l-Knisja Kattolika kamanda nies, il-Knisja Kattolika kamanda poter, il-Knisja Kattolika mhux hekk. Ġesu jixtieq ikun għas-servizz ta' kull persuna, kull bniedem. Biex kull bniedem iħossu aħjar. U jekk għamel knisja, għamilha d-dinja l-Knisja. Biex id-dinja tkun aħjar. Allura meta joħroġhom x'jagħmel? Huwa jmur qudiemhom. U n-naġġ jimxu warajh. Din hi l-Knisja. Ġesu mixi quddiem. U aħna mixi warajh. Din hi l-Knisja. Mhux waħdek timxi warajh. Ma tistax timxi wara Ġesu waħdek, irridu nimxu flimkien warajh. Għaliex? Għax aħna l-koll aħwa. Ġesu qalilna li aħna l-koll aħwa. U għax jimxu warajh? Għax jisimgħu leħnu. Mela din il-kelma importanti. Din il-kelma li l-lejla qegħdin nisimgħu importanti. Hija dejn li lilna tista' tgħinna nimxu warajh. Hija dejn li tagħmilna knisja tas-sew. Hija dejn li tagħmilna veru naġġ tal-merħla ta' Ġesu, ir-raj tagħna li mixi quddiem. Hija din il-kelma. Flimkien mal-Ewkaristija. Hija din il-kelma. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Kemm huma sbieħ is-sentimenti ta' dak l-awtur ta' dak is-salmista li kiteb dan is-salm. U kemm nieħdu gost aħna wkoll naqrawh kultant u nitolbuh. Forsi nafuh bl-amment ħafna minna. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Mhux jaqfilni fil-maqjel le, f'merat kollu moħdura jieħodni. Ħdejn l-ilma fejn nistrieħ hemm qiegħdni. Kemm huma sbieħ il-versi ta' dan is-Salm 22 jew 23 tal-Bibja. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuħx. Ġesu għandu fiduċja kbira li llum jew għada jekk aħna nimxu wara raj barrani nindunaw. Għandu din il-fiduċja kbira fl-intelligenza tagħna. Għandu din il-fiduċja kbira fil-mod ta' kif nirraġunaw aħna. U nindunaw li l-flus ma jagħmlu minna lina l-flus jagħmluna nies.
ħafna drabi l-flus jagħmluna annimali mhux nies. Minn għalina x-xogħol jagħtina dinjità veru, imma l-ħafna xogħol għada jew il-ħaddiem. Il-ħafna xogħol jew bil-maqlub li nitħallas mingħajr ma naħdem, li nitħallas mingħajr xogħol jagħmilni korrott. Jagħmilna ħallilu brigant li l-istess, li l-nifsi. Kemm mentalità ħażina li daħlet fil-gżira tagħna, kemm mentalità ħażina. U kważi drajnija bħalli kieku qisu qegħdin niklu biċċa ħobs, anzi laqqas għax illum laqqas ħobs m'għadna niklu. Kemm mentalità ħażina li mmur għax-xogħol nagħmel sija u nitlaq lejn id-dar u qed nitħallas minn sigħat jien. Kemm mentalità ħażina. Ħażina. Tamilna iktar bnedmejn dejn, tamilna iktar nies dejn. U ma nindunawx taħna omja. Ma nindunawx li fl-aħħar mill-aħħar qegħdin nużaw ħażejn il-flejjes il-flus tat-taxxi tagħna stess. Qas nindunaw. U ħafna drabi sfortunatament din l-abitudni, din id-drawwa hija aċċettata. Jew forsi nissapportuha minn fuq s'isfel. Sfortunatament. Kemm hi xi ħaġa ħażina. Kejf inti tiġi mix-xogħol fit-8 ta' filgħodu wara li dħalt fis-7 u ħadd gerger mat-tifel tiegħek għax baqa' rieqed. Kif tista' tagħmilha dejn? U tgħidlu għażżien. U tgħidlu li qiegħed jieħu dak li mhux tiegħu. Kif tista' tgħidha dejn? Kif tista' tagħmilha dejn int ma' ibnek? Mbagħad kif ħad tieħodha bi kbira li ibnek qarraq bħuh? Kif se toħodha bi kbira int jekk ibnek qarraq bħuh? Ejdli int. Ix skjavitu. Ux fl-aħħar mill-aħħar kollox idur kontra tagħna. Ux fl-aħħar mill-aħħar maqjel immexxej minn ħallelejn u briganti. Anki jekk aħna kultant kuntenti. Imma nindunaw. Ġesu għandu rispett, għandu fiduċja fl-intelligenza tagħna. Illi llum jew għadha rridu nindunaw. Forsi aħna nindunaw mbagħad meta jaqa' kastik fuqna, x'aħnek magħmulin. Imma meta konna fil-Covid laqqas indunajna. Laqqas arafna x'inhu l-veru, x'inhu s-sabiħ, x'inhu t-tajjeb. Il-mulej jibqalu fiduċja fina. Għandu fiduċja kbira fina l-mulej. Fl-intelligenza tagħna. U llum jew għada Ġesu għandu fiduċja illi wara wieħed barrani ma nimxewx, wara leħen barrani ma nimxewx. Din il-parabola għalilhom Ġesu, iżda huma ma femux x'rid jgħidilhom biha. U jgħidilhom parabola oħra li kkonkludu fil-qosor. Għalhekk Ġesu għalilhom tassew ngħidilkom li l-bib tan-naċ huwa jien, u hawn telgħu t-tieni tarġa, tilkom li l-Vanġelu maqsum f'żewġ tarġiet. Il-bib tan-naċ issa se jitla' tarġa oħra Ġesu. L-ewwel qiegħed jgħidilna noħroġkom barra, nagħtikom il-libertà, jekk intom tisemgħu il-kelma tiegħi, żgur li tiftħuli għax il-kelma tiegħi taqbel preċejs mal-intelligenza tagħkom. Noħroġkom barra u nagħtikom il-ħelsien. Issa qiegħed jgħid Ġesu. Kif nistgħu nkunu mhux biss bnedmin ħielsa, imma kif nistgħu nkunu bnedmin kuntenti, realizzati, bnedmin ferħanin. Jekk aħna ngħaddu minnu, issa hu l-bib tan-naċ. Mela sa ftit ilu konna qed ngħidu li l-bib tan-naċ li minnu jidħol ir-raj it-tajjeb, li minnu jidħol Ġesu, hija l-intelligenza tagħna, hija r-rieda tagħna. Issa Ġesu qed jgħidilna wara li ndunajna illi jekk aħna nħalluh jidħol fil-ħajja tagħna, aħna se nkunu bnedmin tas-sew ħielsa. Issa qiegħed jgħidilna poġġu lili bħala l-bieb tan-naċ. Ibdew irraġunaw bħali, ibdew ħossu bħali, ibdew għamlu bħali. Hekk qiegħed jgħidilna Ġesu u jkompli. Daw kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelejn u briganti. Kemm hu qawwi Ġesu hawn. Jien wara min miexi.
ħafna drabi niltaqgħu ma' ħafna sitwazzjonijiet fil-ħajja, ħafna esperjenzi fil-ħajja illi jilluduna li se jagħmluna kuntenti. Anki l-istess ħajja tagħna u xek, aħna meta nkunu żgħar nibdew ngħidu issa meta ħnibdew morru l-iskola, meta ħnibdew niltaqgħu, meta ħajkollna l-ħbieb, imbagħad meta nikbru ftit ieħor, meta se jkolli tfajla jew ġuvni biex niżżewweġ, imbagħad meta se jkolli dar fejn noqgħod, imbagħad meta se jkolli iben jew bint, imbagħad meta se nikber fil-professjoni tiegħi, fil-karriera tiegħi, u dejjem hemm xi ħaġa qisu hemm karrotta hekk li timxi qudiemna biex aħna jkollna qisu ftit enerġija u ftit qawwa biex nimxu warajja. Imma jasal ċertu punt fil-ħajja li nindunaw li dawk il-karrotti kollha ta' qabel kienu folots. Li dawk il-karrotti ta' qabel ma jiswew xejn. Jiena naħseb li diġà għandna esperjenza ta' ħafna minn dan li qegħdin ngħidu. Kollha kemm aħna. Ġesu qiegħed jgħidilna li l-bieb tan-naċ huwa hu. U l-bieb tan-naċ mhux sempliċiment biex nidħlu u jaqfilna u jalaqna fih u jneħħilna l-libertà le, imma biex nidħlu u noħorġu. Fil-fatt ikompli hekk. Daw kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin u briganti, imma lilhom ma semgħuhomx. Jiena hu l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Tidħol u toħroġ għax int liberu, tidħol u toħroġ għax int tista' tħaddem il-bieb. Tidħol u toħroġ għax il-bieb u int tistgħu tiddjalogaw flimkien. Tidħol u toħroġ għax inti għandek iċ-ċavetta tal-bieb. Tidħol u toħroġ għaliex għax Alla lilek jirrispettak fl-intelligenza tiegħek. Alla jrid jidħol f'relazzjoni miegħek, Alla ma jridx jifgak, Alla ma jridx ineħħilek il-libertà tiegħek, il-kapaċità tiegħek li tiddeċiedi. Ftakru ftit pereżempju fil-parabola tal-iben il-ħali. Meta l-iben iż-żgħir talab il-missieru biex jitlaq mid-dar, joħroġ mill-bieb tad-dar, x'jiġri? Il-missier x'jagħmel? Jaqfel iċ-ċavetta, jaqfel il-bieb biex dak ma joħroġ. Anzi, dak seta' joħroġ, imma mbagħad seta' wkoll jidħol, seta' jerġa' lura. Interessanti l-libertà kbira li Alla jagħtina, id-dinjità kbira li bija Alla jħares lejna. Kull wieħed u kull waħda minna. Nikkonkludu. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq, joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Hawn 3 verbi importanti. Jisraq, joqtol u jeqret. Kif inkun naf illi jirraj li wara ħmiexi mhux raj tajjeb, mhux ir-raj is-sabiħ. Jekk qiegħed jisraq li d-dinjità tiegħi bħala persuna. Jekk qiegħed jisraq li l-libertà tiegħi. Jekk ma jirrispettax l-emozzjonijiet tiegħi. Jekk ma jirrispettax id-dinjità umana tiegħi. Min jisraqni? Dak li jibqa' dej minn fuqi. Dak li ma jħallinix liberu li niddeċiedi kemm nidħlu f'kompromessi u frikatti. Kemm nidħlu f'kompromessi u rikatti. F'kull ambitu tal-ħajja. Nġibilkom eżempju sempliċi. Jekk ma tiġix tarani, mhux se nħallilek xejn fit-testament. Issa illi qdejtek li għamiltlek pjaċir, issa trid tagħmel hekk u hekk. Ngħixu bihom, daqas nindunaw. Ngħixu bihom. Ma nistax ngħidlu le għax tlabtu u qdini. Tlabtu ngħixu bihom. Ġesu jmur lilien minn dan kollu. Il-libertà li jagħtina Ġesu. Il-ħajja u l-ħajja bil-kotra jgħidilna fl-aħħar tal-Vanġelu.
Dan hu s-serq. Dan hu s-serq. Kemm għandna rajja li jisirquna, kemm għandna rajja li jisirquna. Ara ma titkellemx fuq il-ħażel li qiegħed nagħmel jien għax nikxiflek tiegħek. Bħal hekk magħluq. Għaliex? Għax nibża, għax meddet, għax medda. Dawn huma rajja li jisirquna. Joqtol li int tgħix f'sitwazzjoni bħal dik tkun xmejjed. Kemm nies jinqatlu, jitwarbu fil-ġemp għax ma jilħqux l-aspettattivi ta' min għandu xi tip ta' poter fuqhom. Kemm nies jinqatlu u jitwarbu fil-ġemp sempliċement għax ma qdewx lil minu fuqhom. Għax ma qalux iva l-kollox, pereżempju politikament, kemm nies jinqatlu. Il-Vanġelu veru. Tistaqbad il-Vanġelu, taqbad il-gazzetta, ma l-lum laqas il-gazzetta. Tisma' l-aħbarijiet jew tarawhom fuq il-Facebook jew fuq xi ħaġa u tgħid il-verità. Tiġri. U jeqret. Interessanti, X'jiġifieri teqret? Id-distruzzjoni ma tkunx mirata. Meta tgħid teqret, distruzzjoni sħiħa ta' madwarek. Ma tibqax tara, ma tibqax tażel. U Ġesu jispiċċa. Imma jien ġejt biex ikolkom il-ħajja. U l-ħajja bil-kotra. X'jiġifieri din il-ħajja u l-ħajja bil-kotra? Dak li aħna msejħin għalih, ħalla dak li jrid minna li aħna nkunu kuntenti bħala bnedmin. Bnedmin kuntenti ħinja. Ħilsa minn kull tip ta' jasar. Nodu ftit attenti għax ħafna drabi l-jasar ikun ġofina ta' wkoll. Jista' jkun jasar pereżempju ta' xi żball li nkunu għamiltilu u nkun għaddi ma ħfix li l-nifsi. Għodu naqra attenti. Jew jista' jkun forsi fissazzjoni li għandi f'moħħi li tiġini kultant u forsi nassoċja idea li għandi frasi ma dak li jrid ma xalla jridni hekk, alla naħseb li jrid jaħasra jasar. Alla jħallina fil-libertà. Alla jħallina fil-libertà. Noqgħdu ftit attenti, Ekku jalla, kull wieħed u kull waħda minna nippruvaw niskopru ftit iktar x'inhi din il-libertà. Talba tal-missierna tfakkarna li aħna mhux biss naċ ta' merħla imma wlied ta' missier. Wis iktar minn naċ ta' merħla. Induru lejn il-missier tagħna tas-sema u nkantaw flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes fl-isem tiegħek, jitqaddes fl-isem tiegħek, tiġi saltatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk taf l-ard. Hobsna
ħobsna ta' kuljum. Atina l-lum. Aħfrilna id-dnubit tagħna. Aħfrilna id-dnubit tagħna. Bħalma aħna l-kol nafru lil min ħatija lina iddaħħalniex fl-ebda tiġrib jisteħnisna min kull deni missirna. Qabel nagħtikom il-barka tal-aħħar infakkarkom li nhar is-Sibt li ġej se jkun hemm attività fiċ-ċentru tar-Rabat mis-7 ta' filgħaxija l quddiem. Tappella l kulħadd, tfal, żgħażagħ, kbar, anzjani għal kulħadd madwar il-kelma talla bl-isem ta' Xema lejl imdawwal mill-kelma. Tkun ħaġa sabiħa jekk kikolkom ħin tipparteċipaw. Il-mulej ma'kom, iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ġesu bħala ir-raj tagħna jew inkomplu l-mixja anke matul din il-ġimgħa, r-raba' ġimgħa tal-Għid, u nħallu lil dan ir-raj it-tajjeb, ir-raj is-sabiħ illi idaħħalna u joħroġna mill-maqjel tal-merħla tiegħu ħalli tassew nistgħu ngħixu b'libertà sħiħa il-ħajja tagħna fil-ferħ u l-ħajja bil-kotra illi hu iwedna. Kif diġà stedinkom l-isqof, aħna wkoll intennu l-istedina tal-Knisja Fawdex biex nhar is-Sibt illi ġej tiġu fil-Belt Victoria mis-7 ta' filgħaxija l quddiem għad diversi attivitajiet u attrazzjonijiet illi se toffri l-attività Xema lejl imdawwal. Kif qed taraw ukoll fuq l-iscreens tagħkom diversi huma l-opportunitajiet illi jistgħu ilaqgħukom mal-kelma ta' Alla fid-diversi sfumaturi tagħha ukoll matul din l-attività. Għalhekk is-Sibt li ġej 6 ta' Mejju mis-7 ta' filgħaxija sa xi nofs il-lejl Xema lejl imdawwal fiċ-ċentru tal-Belt Victoria. Grazzi ħafna li kontu magħna l-lezzju divina oħrana sadattant intukom ukoll appuntament għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin dejjem mis-Santwarju ta' Pinu fejn saċerdot ieħor jaqsam magħna il-ħsibijiet u riflessjonijiet mill-kelma talla għall-liturġija tal-kelma ta' dak il-ħadd. Sakemm niltaqgħu dakinhar insellmulkom.